Ejjew l-hawn, tħarsux leja, dik Saħħara. Hekk kienu jgħidu xi nies biex leja u liedhom ma jersqux. Imma kif saret hekk dik il-mara? Naħseb xi darba kellha ġenituri? Tgħid kellha ħuta wkoll? U raġel u tfal, tgħid ma kellix? Min ġa tieqa fir-raħal wieħed raġel xwejjaħ aktar minna kien jixħed biċċiet ħobs lil din ix-xwejħa. Biċċa żgħira kemm titrejjaq imma friska. Kien jgħidilha biex ma tistrieħx mal-ħajt u tmur tiekol ftit il-bogħod. Min kien dan ir-raġel? Ix-xwejħa kienet kuntenta. Kienet tieħu magħha dik il-biċċa ħobs ġol-bosk. Kienet tpoġġi qrib l-ar fejn kienet torqod fuq biċċtejn kartun, imma qabel kienet tmur fejn in-nixxija tnixxi minn ġol-blat. Għażiża nixxija, nista' naħsel idi u wiċċi qabel niekol biċċa ħobs? Tgħid veru kienet tkellimha dik in-nixxija? Tista' kienet tweġibha n-nixxija. Kif tkun lesta ejja ixrob u għejdli ftit xrajt u x'qalu fir-raħal illum. Iva, hekk nagħmel ħabiba tiegħi. Il-bosk kien imżejjen b'natura ta' ġmiel li ma bħalu. Il-lwien ta' aħdar wieħed mhux bħal ieħor. Peprin, lellux, lebliba roża u bajda, blanzuni sofor u kull xorta ta' fjuri. Il-ħaxix kien jixxeblek minn siġra l-oħra, qisu purtiera miġmuwa minn nofs. Blat, ġebel, bebbux, nemel, nannakoli, frifed, zunzan u mal-lejl familji sħaħ ta' qniefed. Ix-xwejħa kienet tiekol il-ħobs gidma gidma, f'kull gidma żgħira daqs dik ta' tifla, u bekk kienet iddum tiekol. Ħdejha kien jiġi kelb b'għajnejn lewża, b'suf sabiħ u folt, u b'dembu oħxon sabiħ ferm. Ejja qalbi, ħa, kull biċċa ħobs miegħi, kienet tgħidlu. U waqt li kienet tkun lesta biex tagħtih farka, kien jgħidilha: Kull mara kull, illum qbad fenek salvaġġ u ġuħ wisq jien m'għandix. Tgħid veru kien ikellimha dak il-kelb? Jista' jkun? Kienet dejjem titlob għal dak ir-raġel li kien jagħtiha l-ħobs. Kienet tirringrazzja lill-Alla ta' dak kollu li tagħha. Titlob għal min keċċiha, għal min għalilha Saħħara. Imma min kien li ħalliha weħeda, bla dar, għamlilha ħajjita nfern. Int qalbek tajba wisq, kien jgħidilha l-kelb. Nofs kelma trid tgħidli u naħtfu minn griżmejh bin-nejbit tiegħi. Imma tgħid kien jgħid hekk għal dak ir-raġel li kien jagħtiha l-ħobs? Forsi kien hu li jagħmlilha ħajjita nfern? Tgħid veru kien jgħid hekk il-kelb? Ieqaf, kienet twiġbu xwejħa. Ma tafx inti tgħid? Kif tiekol kienet tmur fejn in-nixxija. In-nies kienu ħelwin illum, ħallewni nkellem lit-tfal tagħhom. Wafqu jkellmuni. Ir-raġel li jagħtini l-ħobs qalli biex niklu hemm. Imma jien ma kontx moħħni biex niġi lura hawn ħdejk, qaltilha x-xwejħa. Ix-xwejħa komplet tirrakkonta lin-nixxija kif kienet il-ġurnata tagħha. Meta rawni, in-nies qalu: Ara kemm ħelwa, ġiet ix-xwejħa. Ixrob issa u mur strieħ, qed nieħu gost li n-nies tar-raħal bdew iħobbuk. Tgħid hekk kienet tgħid in-nixxija? Tgħid veru kienet tkellimha? Ix-xwejħa kienet tgħid li n-nixxija kienet taf kollox għax l-ilma tagħha kien jasal sar-raħal. Kienet tisma' u kienet tara, u x-xwejħa ma kienitx taf għal xiex in-nixxija kienet tistaqsiha meta kienet ġa taf kollox. Ix-xwejħa dejjem kienet tgħid dak li kienet tixtieq li jseħħ tassew. Ejja ngħiduha kif inhi, kulħadd irid li jkun maħbub hux. Il-kelb kien fidil, dejjem kien iresqilha ħafna u ħafna weraq u jgħidilha biex tistrieħ. Kien idur sewwa ma' żaqqa u jżomm masħuna u jipproteġiha minn kull periklu. Almenu hekk kienet tħoss ix-xwejħa. Grazzi Mulej, għaddiet ġurnata oħra, issa ħu ħsiebi f'dan il-lejl, kienet ittenni kuljum. Darba waħda, kien lejl kiesaħ ħafna. Ix-xwejħa nġazzat. L-uġieħ li kellha kien kiefer. Le, ma setax tqum u tmur ir-raħal. Mara, qal il-kelb waqt li beda jilaq bil-sienu wiċċa kollu. Imma kien kollu għal xejn. Qed ngħidlek. Imma x-xwejħa ma setax. Kellha deni qawwi ta' żiemel u kellha bżonn tabib.
Ix-xwejħa bdiet taħseb li n-nixxija kienet qed tagħmel xi seħer u kienet qed tixxarrabha biex iżżommha friska u bekk id-deni ma jaħqarix. Kien għadu kmieni ferm, bekk il-kelb ipprova jersaq inkiss lejn ir-raħal. In-nies lanqas lil dak il-povru kelb ma kienu jħobbu? Ħadd ma ta' kasu? X'taħsbu li ser jiġri f'din l-istorja? Saħħa